Fit-mim kawza kostuzzjonali l-orti ikkonkludiet li l-mekanizmu għal-bilanċ tal-ġeneru fil-parlament ma jiksirx il jeddijiet fundamentali tal-individu jew il-konvenzjoni Ewropeja ta' drittiet tal-bnidem. Il-kawza kienet infetħet minn Arnold Kassola wara l-parlament malti approva dawn l-emendi fil-kostuzzjoni ta' Malta bilan li jindirizza l-ammont zaħir ta' deputati nizza fl-ola istituzzjoni tal-pajis kif fil-fat seħ fl-axħar elezzjoni ġenerali. Il-primawla tal ċivili fil-ġurisdizzjoni il-kostuzzjoni u preseduta mill mħallef Robert Manjon referit għal provi miġuba mill-istat fostom iċċi danatat mill-ministru għal ġustizja ġoni tinattarz u mill-professur Carmen Samut li dak iż-żmien kienu iservu fuq komitat tekniku maħtur mill-gvern u anke mill avukat Austin Benċini li serva bħala konsulent kostuzzjonali. Il-orti id-deċitit li artikolu 52a tal-kostuzzjoni ta' Malta ma' jeksirx id fundamentali u s-inqas joħlo diskriminazzjoni kontra il-kandidat Arnold Kassola li jlu jkontesta l-elezzjonijiet minna suċċess għal dawn l-axħar 31 sena. L-emend istoriċi daħħar il-gvern laqqa jiksru id-drittijiet fundamentali ta' Kassola għall liberta ta' u ta' assoċjazzjoni. F'dan il-rigward il orti għalet li fi kwalun tenut ten u anke ta' dak li seħ fl-elezzjoni s-sena l-ohra. Anke li kiku għassaxħa tal-argument bis u jħed kellu jikkonsidra l-introduzzjoni tal-mekkanizmu tal-ġeneru ir-restrinġa l, -l tal-Associazzjoni tal rikurrent tali restrizzjoni kienet ti kwalifika bħala restrizzjoni f f'soċjetà demokratika għax għanda lan leġittimu rikonoxxut universalment dwar it-tisħiħ ta' demokrazija b'żieda ta' membri parlamentari nisa fil-parlament u tissodisfa' il-kriterju ta' proporzjonalità u ta' prevedibilità fl aħħar elezzjoni il persentaċ ta' nisa eletti fil-parlament qabel it tħaddim tal-mekanizmu kien bis ta' 14.93% għaxar nisa minn total ta' 69 membru parlamentari bit tħaddim ta' dan l-artikolu il-kandidati nisa li ġew fil eletti fil-parlament kienu jammontaw għal 27.8% bit-12 il-mara jieġu eletti bil-mekanizmu tal-ġeneru.